L-Arkivji Notarili ta' Malta, minjera imprezzabbli ta' dokumenti u manuskritti li fihom ma jiġbrux biss il-kuntratti li saru f'pajjiżna tul sekli sħaħ, iżda jixħtu wkoll dawl fuq kif inbidlet il-ħajja ta' kuljum ta' dan il-poplu mal-milja ta' snin. Madankollu dawn is-snin ħallew l-effett tagħhom fuq uħud minn dawn id-dokumenti imprezzabbli, speċjalment fit-tieni Gwerra Dinjija. Dan hekk kif kawża tal-bombi li xeħt fuq gżiritna s-soldati Taljani u Ġermaniżi, eluf ta' manuskritti ġew irrovinati, tant li ma jistgħux jinqraw. L-artist Alex Attard spjega fid-dettall il-qerda ta' dawn id-dokumenti. Fi żmien il-gwerra għalaw ġiex direct hits fuqhom. Tfarku taħt il-ġebel u xarbu u sfiguraw ruhom għal kollox. Dal-dokumenti storiċi illum il-ġurnata ma tistax taqrom għax ma tistax tiftaħ il-paġni tagħhom u bħalmet ngħidu huma kompletament sfigurati. Madankollu wara li qara fl-istorja li jirrakkuntaw dawn id-dokumenti, Is-Sur Attard, perspettiva differenti, irnexxielu jagħtihom il-ħajja. Meta d-dawl tat-tieqa jiġi fuqhom, bdew jidhru qishom skulturi u ddeċidejt li nagħmel dal-proġett biex speċi ta' dawn id-dokumenti li huma konsiderati spiċċuti narġgħu ntuhom ħajja ġdida u l-istorja tagħhom għalkemm mhix l-istorja li huma kienu intenzjonati ta' dokumenti notarili illum saru espressjoni artistika. Preżenti għal ftuħ uffiċjali ta' din il-wirja, il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici tkellem dwar il-kuxjenza li proġetti ta' dan it-tip joħolqu fuq l-istorja u l-kultura ta' pajjiżna. Din ukoll inżewġu l-passat mal-kontemporanju modernu. Naħseb li dawn it-tip ta' inizjattivi jgħinu biex titqajjem kuxjenza dwar il-bżonn li tuħsib l-istorja tagħna dwar iż-żbuħija li hemm f'dawn il-faxxikli tant storiċi tant sbieħ illi huma parti mit-tessu ta' dak li għamilna pajjiż. Dan il-proġett kien iffinanzjat mill-Fond tal-Kunsill Malti għall-Arti u se jkun miftuħ għall pubbliku f'gallerija ġdida bl-isem Valletta Contemporary sa 3 ta' Novembru.